Aktar minn 150 miljun euro investiti f'erba' ġimgħat f'pensjonijiet u pagamenti ta' benefiċċji soċjali. Is-Segretarju Permanenti Mark Musu qal li aktar minn 18,000 romol se jitħallsu aktar minn 17 miljun euro għall-ewwel erba' ġimgħat tas-sena bil-pagamenti jinkludu żieda ta' 8 euro fil-ġimgħa. Spjega li l-pagamenti għadhom ma jinkludux l-aġġustamenti li ser isir sa Mejju sabiex gradwalment il-pensjoni tar-romol tiġi daqs tal-konjugi li jkun miet. Żied jgħid li 9,414 persuna se jitħallsu aktar minn 1,400,000 euro f'assistenza għal mart, filwaqt li 1,091 persuna qegħdin jitħallsu benefiċċji kontributorji temporani oħra minħabba mart, korriment jew qatt temporanju. Hemm 212 persuna li qed jirċievu l-assistenza għal qatt u dan huwa l-inqas numru ta' benefiċjarji ta' dan il-benefiċċju partikolari li qatt irreġistrajna. Ġifieri u dan qed ikompli max-xejra ta' tnaqqis fid-dipendenza soċjali li kellna fl-aħħar snin. Il-Ministru għall-Politika Soċjali u d-Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon qal li dawn iċ-ċifri juru l-progressi li sar fl-aħħar snin b'mod speċjali qal fir-rigward tal-appoġġ lill-familji u l-individwi bidħul baxx jew medju. Qal li dan l-investiment jirrifletti l-impenn kontinwu tal-Gvern lejn il-benesseri tal-familji, il-pensjonanti u dawk l-aktar vulnerabbli fis-soċjetà. Qal li sal-aħħar tas-sena l-investiment soċjali mistenni jilħaq l-1,600 miljun euro.